Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tridux nilabu logħba, jisimha ħaġa moħġaġa. Isimgħu din waraw taqtawx għal xiex qed nirreferi. Ħadra u bluna, iddur u ddur, kif ma tistordix. Kbira kbira u tirfes fuqha. Parti minna l-baħar, l-art, l-annimali u anke l-ħaxix. Ekku, id-dinja. Jekk tħares lejn id-dinja mill-ispazju, kull ma tara huwa blu u aħdar. Il-baħar jiksi parti kbira minna. Il-bqija hija art. L-art li ngħixu fuqha aħna l-bnedmin u anke l-annimali tal-art u l-insetti. L-artijiet jinqasmu f'kontinenti differenti. Araw dan. Il-kontinent immarkat bl-aħmar huwa l-kontinent tal-Ewropa. Il-kontinent li nagħmlu parti minnu aħna għax ngħixu f'Malta. Arawha. Malta. Kemm miċkejkna. Kika llum lesta biex tpinġi, libsa l-beritta u l-fardal tal-pittur biex ma tiċċappaż biż-żeba. U għandha wkoll paletta biż-żeba u pinsel kbir biex tpitter bih. Se tpinġilna llum Kika? Kika qed tgħidli li settina sorpriża. Mela ħanaraw x'se tpinġilna Kika. Ara, Kika qed tpinġi forma ta' ċirku. Ħanaħseb ftit. X'jista' jkun forma ta' ċirku tond? Hemm ħafna affarijiet li għandhom forma tonda. Issa, Kika qed iżżid xi biċċiet lawn u lemm. Jien mhux naraf x'qed tpinġi Kika. Tgħid qed tpinġi ballun jew forsi bużżieqa kbira. Kika qed tpinġi parti miċ-ċirku bil-kulur blu. Ara, u issa qed tpinġi l-partijiet iż-żgħar bil-kulur kannella ċar. U madwar iċ-ċirku qed timlih bil-kulur iswed. Taf li donni qed ninduna x'inhu? Jaqgħu pinġejt id-dinja bil-baħar. U dawk l-istilel li għandna fl-ispazju u x'tassew. Edna li l-artijiet tad-dinja jinqasmu f'kontinenti. Tafu kemm jeżistu kontinenti madwar id-dinja? 7. Tidux nippruvaw nuru n-numru 7 fuq subajna flimkien. Hekk ara. 7. Wieħed mis-7 kontinenti huwa l-Ewropa. Il-kontinent li nagħmlu parti minnu aħna. Taħt l-Ewropa, il-kontinent immarkat bil-blu huwa l-kontinent tal-Afrika. L-Afrika fejn insibu d-deżert ta' Sahara. Dejn il-kontinent tal-Ewropa u l-Afrika fuq il-lemin hemm il-kontinent tal-Asja. L-Asja hu markat bil-vjola. Taħtu, jekk tħarsu lejn ix-xelluk, insibu l-kontinent tal-Oċeanja li hu markat bl-oranġjo. Imbagħad jekk nibqgħu ndawru globu tagħna, insibu l-kontinenti tal-Amerika ta' fuq u dak tal-Amerika t'isfel. Kif qed taraw immarkati bir-roża u l-kannella. 6 kontinenti. Baqa' wieħed biss. Dak tal-Antartika. Dan tassew interessanti għax fuqu ma joqgħod kważi ħadd. 7 kontinenti. Imma sten, kontu tafu li dawn is-7 kontinenti jerġgħu jinqasmu f'ħafna partijiet oħra? Dawn jissejħu pajjiżi. Ħafna minn dawn ikollhom bandiera, innu, lingwa u tradizzjonijiet differenti. Bekk għalkemm fl-istess kontinent, xorta kull pajjiż huwa uniku. Interessanti hux? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.